Ix-Shadow Minister Nazzjonalista tas-Saħħa Claudette Buttigieg irrifjutat stedina biex tieħu sehem fil-programm Issues Fuq One. Programm li ddiskuta s-saħħa li għalih kien mistieden ukoll is-Segretarju Parlamentari responsabbli mis-suġġett Chris Fern. Buttigieg irrifjutat din l-istedina minkejja li fl-aħħar jiem għamlet żewġ konferenzi tal-aħbarijiet li fihom kritikat bl-aħrax is-servizz offrut mill-professjonisti f'Mater Dei. Għalkemm iktar tard irriżulta li kienet żbaljata fuq diversi suġġetti kif ikkonfermaw professjonisti mill-qasam mediku. L-istedina l Buttigieg biex tipparteċipa fix-Shoes saret il-Ħadd li għadda 4 ijiem qabel il-programm. Għalkemm ikkuntattjata kuljum kemm bit-telefon kif ukoll b'emails kien il-Ħamis li ftit sigħat qabel programm qalet li mhix se tattendi. Dan għax skonta kellha impenji oħra fil-ħin tal-programm. Sar kuntatt ukoll ma' Matthew Bonnet, l-uffiċjal għall-komunikazzjoni tal-Partit Nazzjonalista, li fl-ebda ħin ma propona mistieden alternattiv. Fix-Shoes, is-Segretarju Parlamentari Fern fisser kif dan l-aġir ta' Buttigieg juri kemm l-Oppożizzjoni Nazzjonalista m'għandix pjan konkret fuq is-settur tas-saħħa. Irrimarka wkoll kif Buttigieg hija komda biss titkellem waħedha fuq dan is-settur, iżda mhix komda tiffaċċja il-fatti reali.